Sa Ġunju mistennija jitlestew ix-xogħlijiet fuq l-istruttura tal-padiljun tal-handball biswit l-iskola Joseph Abela Skolaro fil-Ħamrun biex eventwalment tibda tilqa' l-ewwel atleti sal-aħħar ta' din is-sena. Fi żjara li għamel il-Ministru tal-Edukazzjoni u l-Isport ingħata li b'dan il-proġett li qed isir b'investiment ta' 2 miljun euro qed jiġi massimizzat l-ispazju ta' skola biex filwaqt li jkunu attirati aktar tfal u żgħażagħ lejn l-isport, il-faċilità tkun tista' tilqa' fiha persuni għat-taħriġ tul il-jiem kollha tal-ġimgħa u anke wara l-ħinijiet tal-iskola. Alan Grima mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Handball spjega li din l-art se tagħti lok għal aktar taħriġ. Naħseb li hija xi ħaġa importanti ħafna ħatati opportunità lill klabs tagħna illi jżidu l-ammont ta' sessjoni ta' taħriġ tagħhom li s'issa kien limitat ħafna peress illi kollha kemm huma jużaw il-padiljun tal-Università. Uħut minnhom ukoll ħalsu spejjeż pjuttost kbar biex jikru postijiet biex ngħidu hekk privati. Allura din ħatkun okkażjoni għalihom ukoll kif ukoll ħatkun okkażjoni għal timijiet nazzjonali tagħna biex jitrenjaw b'aktar mod regolari matul is-sena. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta, Marku Tajjar, spjega li minn barra dan il-padiljun l-ispazju f'din l-iskola diġà qed jilqa' u hemm pjanijiet biex ikompli jilqa' atleti ta' dixxilpini sportivi oħra. Faċilità tal-handball hija faċilità importanti għassa tagħti ċans ukoll il-Handball Association biex tikber, però barra minn hekk hawnhekk barra l-Akkademja tal-Snooker li lestejna madwar sena u nofsilu, hawnhekk ħajkun ukoll iċ-ċentru tal-Kumitat Olimpiku Malti, ħajkonna wkoll sala tejbil futbol kif ukoll sala oħra tal-arti marzjali sabiex finalment ikonna sit kumpless ta' Sport Malta lesta għal kollox biex inkomplu nikbru fl-isport tagħna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima qal li l-iskejjel huma l-postijiet ideali biex joffru faċilitajiet sportivi li jistgħu jintużaw anki mill-komunità. Wieħed irid iddaħħal ukoll il-kunċett li l-faċilitajiet sportivi tagħna huma mimlija ħajja tul il-ġimgħa kollha u anke wara nofsinhar. U allura din naraw proprju spazji li llum il-ġurnata mhumiex jintużaw qegħdin jingħataw dan l-inċentiv proprju fejn jkollok l-assoċjazzjonijiet li huma verament serji, professjonali bix-xogħol li jagħmlu, illi din hawnhekk qegħdin jinvestu fit-tfal tagħna, qegħdin jagħtu t-taħriġ lit-tfal tagħna u dan kollu għaliex nemmnu li l-isport huwa parti integrali minn edukazzjoni sieħa li bħala pajjiż irridu noffru.